Eżis Maltinoċin, inselmilkom nil-għakum għal-programmiħor minn din it-tieni edizzjoni ta' Sensiela Personaġġi. Illum personaġġi ħajlaqgħakom ma' persuna li jien nammira ħafna. Persuna li ħajtu nbidlet mil-lejla n-nar minħabba ġraja li seħħet f'ħajtu bħal sajjetta fil-Brazz. Huwa bniedem determinat, bniedem ta' kuraġġ kbir, uman u fuq kollox iħaddan dinjità li ma bħala. Sinjuri, illum personaġġi b'unur ilaqgħakom ma Bjorn Formosa, il-fundatur tal-ALS Malta. Bjorn, kif tiddeskrivi li kien nifsek? Minu Bjorn? Mistoqsija daqs xej diffiċli biex nirrispondi. Fis-sens li jiena il-karċu tiegħi evolva matul iż-żmien. Twilidtek bħala persuna riservata kwiet ħafna laqas kont nitkellem xejn l-iskola dejjem maqtu ħalija emerġinat fis-sens. Kont nippreferi noqgħod waħdi ma tantx nitkellem kont nisja ħafna immens. Sa tard imiss anke sekondarja eċċetera. Però dejjem hekk jisni rrid noħroġ minn dik il-qoxra li kont magħluq prakratru. Imni ma' żmien mal-esperjenza tal-ħajja il-karattru evolva u żirt iktar soċjevoli inkompli ma' nies eċċetera, però xorta nħobb dik ir-riservatezza tiegħi deguni ħafna nkun fil-folol fejn ħajm ħafna nies. Preferi nkun postijiet kwieti pereżempju. L-isbaħ virtu li għandu Bjorn fil-karattru tiegħu x'inhu? Hemmni virtu jew xi ħaġa forsi mhux dejjem tkun mill-aspett pożittiv, il-perseveranza li dak indaħħal f'rasi daqsxejn diffiċli biex inneħħi ħajmin daqsxejn rasib sa. F'dak li nagħmel u f'dak li ngħix. Però in the long run naħseb li sewa iktar ta' xi ħaġa pożittiva fil-ħajja għaliex il-perseveranza biex nilħaq dak li nkun daħħal f'moħħi menitni fil-ħajja biex imbagħad nasal għal ċertu riżultati. U hekk kieku kellek tbiddel xi ħaġa minn Bjorn, xi tbiddel? Żgur li hemm ħafna affarijiet li hemm forsi xi nbidlu. Ukoll forsi il-virtu tiegħi li naħseb li l-perseveranza biex nagħmel ċertu affarijiet kultant hija wkoll tiġi rasibsa minnha mill-aspett negattiv li diffiċli biex nbiddel l-opinjoni. U ħaġa oħra forsi hija iktar mill-qasam lavorattiv tax-xogħol li dejjem kont imbagħad biex niddelega x-xogħol. Inkun irid nagħmel ħafna mill-affarijiet jiena allura. Il-balk tax-xogħol, maġġor parti tax-xogħol jispiċċa fuqi għaliex inkun irid nara li kollox hija skont dak li nkun ħsibt jiena. Jo, meta kont żgħir hekk kellek hekk xi xtaqt issir li tikber? Ebni, meta kont żgħir kont inħobb ħafna lingwi, matematika, iktar li għallim forsi kont żgħir ħafna ta' ġifieri mbagħad meta kbirt iktar lej direzzjoni ta' accountancy, computers, so daqsxejn minn kollox kont jinteressani daqsxejn kollox, però għandma kelli xi ħaġa fissa eżattament ta' dak li jistaqt insir. Kieku kellek tagħżel kulur biex jirrappreżenta lil Bjorn, x'kulur tagħżel? U fimni, laqas, forse probabli bejċi les blu, xi ħaġa jekk narax, xi ħaġa jekk neutrali ma tmiss ma xi jekk narax nassoċjah mal-kulur tas-sema tal-baħar. Hekk dak probabbli nassoċjah. Annimal li jirrappreżentak? Palissa fimni, sir rinoċeronte xi nkollu nikol, jiġifieri ma nafx eżatt. Le bħala annimal. Baħu da' xej diffiċli biex. Bjorn, kif tħares lejn il-ħajja inti? Fimni, il-mod ta' kif nħares issa wara l-marda hija perspettiva kemm xejn differenti bil-mod ta' kif kont naħseba qabel. Qabel kont iktar focus fuq affarijiet jien naf li tipprova tagħmel proġetti tirnexxi fil-ħajja jkollok suċċess forsi personali. Illum il-ġurnata ovvjament perspettiva, anke finalment forsi fuq l-istess linja wkoll. Għax xorta nagħmlu proġetti, però lan tagħhom huwa wieħed iktar li jagħti lej
li soċjetà milli li beneficju personali. L-antija jellum huwa biss li nara li l-għaniet ta' dil-fondazzjoni jisiru eventualment realtà. U allura l-ALS bħal-assoċjazzjoni x'tinvolvi? Tinvolvi 24 sija praticament minn ħajti minn ħajja Marija, volontieru kull min jgħinha. Hija saret maġġor parti minn ħajjitna. Fil-bidu bdiet bħala xi ħaġa b'objettivi, viżjoni ħafna iktar modesta milli hija llum għandna forsi. Niġbru ftit eluf nagħmlu daqsxejn awareness u daqshekk. Però l-ħaġa eventualment splodiet u llum tinvolvi ħafna xogħol matul il-ġurnata sħiħa. Qabel ma' Bjorn ħareġ lej l-ALS propju fil-beraħ, ftit konna nisimgħu dwar din għaliex. Ifimni probabbli forsi li x'il-marda hija kifra ħafna u minn toltu ma tantx ikollok enerġiji biex tiffoka fuq attiviżmu jew iżid l-arfien fuq is-sitwazzjoni għaliex kollok biżejjed problemi inti l-aħħar ħaġa li tiġi f'moħħok huwa li tiddedika ruħek u tiftaħ għal xi kawża hekk li tinvolvi ħafna xogħol għax ix-xogħol li għamilna dal-aħħar xhur kien ħafna iktar probabbli mix-xogħol li għamilt tul ħajti kollha minkejja nuqqasijiet kollha ġifieri mhix in-normalità li f'dan l-istat tagħmel ċertu affarijiet. Plus li l-marda ma kienx daqshekk forsi komuni. Ellum qed isibu ħafna każijiet u allura il-każijiet jinstemgħu daqsxejn iktar. Bjorn, meta jkollok esperjenza bħal din, ikun hawn min forsi jintefa' frokna. Bjorn imma bil-kontra, Bjorn il-karattru tiegħu u l-karizma tiegħu issa xelet aktar minn qatt qabel. X'taħseb li kien dik ix-xi ħaġa li ġelitek tkun differenti minn forsi nies oħrajn li kienu ġew mill-quta bl-ALS? Ifni wara l-disperazzjoni li tkun taf li ġej diagnostikat dil-marda li hija marda terminali li m'għandek xi ħruġ minnha. Mbagħad wara ġejt ftiegħu xorta jisni, rrid nagħmel xi ħaġa b'ħajti, rrid nagħti sens għall-kumplement tal-ħajja li kien fadal qudiemi, ma stajtx nibqa' hemmhekk id-dar nistenna it-tmiem ġejja. U xej, rrid nagħti sens il-ħajja, rrid nagħmel xi ħaġa minn dis-sitwazzjoni diffiċli disperata li sibt u rrid ħej faċċat biha. Ġifieri għaddejt minn perjodu ta' disperazzjoni. Meta jkollok 28 sena u iduk il-kondanna tal-mewt, tipo trid tkun vera ma nafxix biex ma tħossix, tipo jien kont għaddej ħajja normali, nagħmel affarijiet normali, nippjana l-futur u nagħmel kollox bħal kwalinkwa żagħżugħ ta' 28 sena. Meta jiddijonjustikaw waħda mill-ar mart li hawn li ħadd ipparaliża u toqtlok fi żmien sentejn tlieta, ovvjament tiġġenna no tipo xi ħaġa vera kera. L-ewwel ma tkunx tittemmen u li ġiet fuqek, speċjalment meta l-marda fl-età tiegħi daqsxejn rari, allura x'ibqa' minnek. Mbagħad jgħaddi dak il-perjodu u timxi l-qoddim u tipprova tara x'tista' tagħmel xorta minkejja kollox. Sawa. Bjorn, illum inti ta' eżempju għal ħafna. X'taħseb li huma il-kriterji li jagħmlu raġel ta' veru? Fimni, iktar milli ta' eżempju ma milx il-ħaġa biex inkun direttament ta' eżempju. Jien ġitni idea f'moħħi ġini proġett li seta' jkun ta' utilità għan-nies u ġas timxej f'dik it-triq biex nagħmel dak il-proġett jekk minnu ħareġ. Messaġġ pożittiv ovvjament jiena kontent li wasal dak il-messaġġ ukoll. Inna x'għamel raġel ta' veru boħ li fil-ħajja jkollok obiettivi, jkollok direzzjoni u tipprova tilħaq l-għanijiet li tkun inti tfajt qudiemek. Jekk tilħaq dak l-għanijiet minn kwalinkwa aspett tal-ħajja, probabbli tkun qed tilħaq il-kriterji ta' raġel veru jekk fattilha inti. Bjorn, xi tfisser li mħabba għalik? Fimni, kieku ma l-imħabba hija fundamentali fis-sens li dak kollu li għamilt qatt ma stajt nagħmlu kieku. Kont qiegħed waħdi individwali, independenti għamilt din il-ħaġa għaliex jien in-nies li jħobbuni li ċirkondawni li sostnewni li għenuni u li wasluni biex inkompli nagħmel din il-ħaġa. Jiena paralizzat kompletament ma nagħmel xejn waħdi.
ġifir irdu kunu nis li jħobbuni li li għajnu nagħmel da kollox. Plus li jifimni, meta tmur lura d-dar wara da kollox issib is-serenità, is-sosten, tingħaqad ma' nies li jfissru xi ħaġa għalik fil-ħajja u jiġifier tiġi wkoll xi ħaġa fundamentali. Il-imħabba li għandek lejn il-mara tiegħek illum, kif tara? Fimni. Naqgħad taw il-maġġor parti tal- il-ġurnata kollha flimki mhux il-maġġor parti. Jiġifieri għandna rejxu xejn itwal ta' ħin li nqgħad taw flimkien. Ovvjament jiena f'ħajja normalment inkun f'relazzjoni iktar minn kull ħin. Ma' dak li jkun hi xi ħaġa li nippreferi għall-lavori ġieli konna mbagħad. Iktar kwistjonijiet għaliex ovvjament. Ikoll korrek tiġġieldu xi kultant. Fimni. Mhux ħażin ifhimni. Le ovvjament imma. Fux xi ġieldu Bjorn? Ebni, l-mara tiegħi daqs xejra sajbs aktar milli jiena jien probabbli allura. Imma l-idea tkun dejjem fid-direzzjoni tajba fis-sens li mhux ġust tuq sibi qed tagħmel ħafna mix-xogħol li nagħmlu bħala fondazzjoni tipo adattat ruħha għal kollox għal neċessità li kelli bżonn jiena u dik hija vera. L-imħabba dak li jiġi minn għandha għaddattat tal-qed kollox u ġiet warajja biex tgħinni nagħmel dak li nixtieq nagħmel jien. Jiġifieri hija essenzjali u hija l-persuna li imħabba hija li tħalli kollox għal warajk. U kont tistennieha tagħmel hekk? Ifhimni f'dar is-sali ta' ħajja qatt ma mmaġinajt li se jkolli kwalinkwa tip ta' relazzjoni għasib wara li nitżewweġ u ssib persuna li tiddedika ħajjitha kollha għalija ġifieri. Miex ħaġa normali li persuna bil-marda tiegħi jispiċċa jsib xi ħadd li jħobbu daqs jekk. Bjorn, għal min qed jismagħna qed jirana forsi wkoll għaddej ukoll minn din il-marda. Bjorn x'jgħidlu? Ifimni. M'hemmx messaġġ kulli tista' tgħid li kulħadd għax fis-sens il-marda tolqgħod li kulħadd mod differenti u kulħadd forsi għandu mod differenti ta' kif jaffronta il-marda, però żgur li trid minkejja d-diffikultajiet kollha tal-marda, trid tipprova taffronta bl-iktar pożittività possibbli, anki jekk pożittiv fil-marda ftit li hemm. Però iż-żmien li fadlilna quddiemna li ma nafux kemm jista' jkun, xorta huwa żmien li irdu nisfruttaw bl-aqwa mod possibbli, naqattaw l-iktar ħin ma n-nies li nħobbu ta' madwarna li ċirkondawna. Nagħmlu l-affarijiet li nħobbu nagħmlu fil-ħajja. U nagħmlu affarijiet li demx nagħmlu ma milniomx. Lima, liema huma dak l-affarijiet? Ifimni, dawk l-affarijiet jistgħu jkunu differenti għal kulħadd, tipo min jien naf ikun isifer jagħmel il-ħolja dejsta ħajtu. Min jixtieq jagħmel xi proġett li qatt magħmel. Min jiltaqa' ma' familjari li ilu ma jkellem. Hemm ħafna affarijiet li persuna jista' jagħmel u iktar u iktar meta iż-żmien forsi jidher daqsxejn. Iqsar, irdu nisfruttaw kull żmien u napprezzaw xorta kull ġurnata minkejja d-diffikultajiet li nstabu quddiemna. U Bjorn u l-mara tiegħu allura f'dawn is-snin li għandkom flimkien. Għandkom xi pjanijiet? Bħalissa. Apparti mill forsi trad bilha naqa' rasha u xejn. Le. Iċ-ċajta ta'. Le, bħalissa. Da żgur ħafna xogħol, però l-ħolma tagħna hija li żewġna għandna qed nirranġaw il-post ġifieri moħobfu li nirranġaw fl-inqas żmien possibbli u nkunu nistgħu definitivament nibdew ngħixu flimkien u mbagħad ngħixu bħalissa b'mod temporanju. Però mbagħad ma' żmien u skont kif jiżviluppa żmien, skont kif tiżviluppa il-kondizzjoni naraw il-pjanijiet li jirservana, ma tantx jista' jippjani fimni għaliex qegħdin f'sitwazzjoni daqsxejn kritika. Bjorn, l-ALS. Illum il-ġurnata toperaw mill-Ħamrun. Fejn eżattament? Din fit-triq prinċipali tal-Ħamrun, l-uffiċċju tagħna,
li jinservi wkoll bħala art gallery. Mhux jiġri hawnhekk, x'tagħmlu hawnhekk? Ifibni, nagħmlu l-parti tal-amministrazzjoni kollha u fl-istess ħin jiservi wkoll bħala art gallery u bħala goods market fejn bijaw l-arti u l-affarijiet u minnhom ifibni jsostnu ħafna mill-ispejs li konna bħala fondazzjoni jiġifieri. Nippruvaw li kemm jista' jkun mid-donazzjonijiet ma missu xejn u l-operat kollu jiġi irranjat mill-fondi li tilu minn hawnhekk. U allura min jixtieq jiġi hawnhekk jagħżel xi biċċiet tal-arti jiġi hawnhekk u x'vera? Eżatt, għandna biċċiet ta' arti li huma ta' artisti rinomati fuq livell nazzjonali bi prezzijiet li huma mkisrin biex l-istess ħin jiġbru donazzjonijiet u anke nagħtu ta' ftuħ għal dak li jkun biex introduċi ruħu għad-dinja tal-arti. Ġifieri għandek żewġ kawżi ġusti tinteressaw fl-arti u tagħti donazzjoni lill-fondazzjoni. Sewwa. U eventwalment bid-donazzjonijiet tagħkom, x'inhu mal-pjanijiet se tagħmlu bihom? Ifhimni, il-neċessitajiet huma ħafna. Bdejna billi noffru l-ewwel servizzi l-pazjenti, llum noffru pratikament kull tip ta' apparat mediku li pazjent li jkun għaddej bil-kondizzjoni kollu bżonn. U issa l-proġett li jmiss huwa din id-dar komunità li fejn pazjenti li huma morda bil-marda tal-ALS jkun jistgħu jiġu trattati 24 siegħa kuljum fi strutturi adegwati u kun jistgħu jiġu wkoll b'mod indipendenti fi struttur li tixrab pazjenti li huma milquta bil-kondizzjoni. Il-kondizzjoni kif qed li wkoll qabel inti hija terminali, jiġifieri ma tistax waqt inkellmek hekk għax naf li inti tifla ħalija. Meta inti tqis għattet Bjorn imma li xin u mhux ċikkur u Peppa? Ifhimni. Dik kienet għal-domanda milta forsi għal ftit momenti però mbagħad tipo neħħejta minn rasi u bħalma stajt tkun jien seta' kien ħadd ieħor. Li trid jekk tiġi fuq hekk tipprova tara kif toħroġ l-aħjar minnha u naħseb li b'da żmien li ddijanustikat bil-marda dak kien li provajt nagħmel. Li versi ġertu punt forsi jien naf aħjar li ġiet fuqi għaliex permezz ta' il-marda irnexxielna nagħmlu dak kollu. Probabbli aħjar hekk. Bjorn, mill-frażi life is beautiful. Bjorn kif jara? Hekk hija fimni l-ħajja hija xi ħaġa sabiħa, hija l-mod ta' kif namluha aħna li ġiba isbaħ jew inqas isbaħu. Però fimni l-ħajja hija f'idejna u hija limitata l-possibiltajiet li nistgħu nagħmlu. Iktar ma nipprezzawha nippruvaw nisfruttawha bl-aħjar mod. Aktar nistgħu ngawdu dal-ġimel ta' ħajja u dinja li nixu fija. U il-futur, Bjorn, il-futur kif tħares li? Il-futur tiegħi huwa relattiv ħafna ma nafx kemm nista' ngħix, nista' mmur norqod il-lejla waqt ma nqumx bil-kondizzjoni fejn waslet. Jiġifieri il-futur ma tgħidx nista' nagħmel pjanijiet u nagħmel affarijiet, però xorta għandna obiettivi u kuljum mal inqumu nimxu biex nilqu dawk l-obiettivi. Iktar ma nagħmlu minnhom iktar inkunu ta' utilità għal dawk li ċirkondawna. Jekk jispiċċja kollox u xorta nkunu bdejna l-pass għal xi ħaġa pożittiva. Bjorn, intemmen li wara din il-ħajja hemm oħra? Ifhimni, dak l-aspett ma nafx ifhimni. Kemm x'jista' jkun hemm wara. Ħadd ma naf bħadd li ifhimni jekk kollha kwistjoni ta' fidi ifhimni. Ifhimni, jekk hemm ħajja oħra żgur li musa niddejja li jkun hemm ħajja oħra għaliex nkunu nistgħu nkomplu ngħixu ngawdu lil xulxin. Ġifieri nispera li jista' jkun hemm. Bjorn, jiena qed nara dan il-filmat, dan il-programm u nixtieq inkun anki volunteer. Kif nista' nagħmel? X'irrid nagħmel? Tista' tikkuntattjana fuq in-numru tagħna li huwa 7920-9420 seba 9-0 9-4-0. Volunteer ovvjament għandna bżonn dejjem ma' il-bażi u ta' għada volontarja kull min ixtieq jgħin nagħmlu attivitajiet interessanti wkoll fl-istess ħin isservi anke bħala mod ta' kif persuni jsel taqma' nies oħra
U flimkien naħdmu dejjem għal proġett interessanti jistgħu jkunu ta' benefiċċju għas-soċjetà. Bjorn, kellek eżempji ċaru ħajjin ħafna ta' kemm il-Maltin verament ħobbuk u jħobbu anke l-kawża tiegħek li hi less. Kont tistenna dan il-respons? Ifimni, ħdimna ħafna però xorta qatt ma mmaġinajna li il-respons jista' jkun daqshekk wieħed qawwi speċjalment wara l-fondazzjoni ilna biss sena u nofs li l-iftaħniha jiġifieri ovvjament il-poplu Malti kien super ġenerus hemm fil-kawża tagħna u aħna qed nagħmlu minn kollox biex il-fiduċja tan-nies titrasforma fi proġetti li jistgħu jkunu tajnuna wkoll għalihom jew ir-raba tagħhom. Bjorn, illum inti tħares li l-ħajja b'mod iktar matur żgur milli nħares liha jien. Jien forsi nħares liha għalkemm nipprova lili hemm xi ftit anke ta' materjaliżmu nara jkoll hemm dejjem. Inti l-ħajja tħares liha b'mod aktar matur. Kieku kellek bakketta maġika u kellek tbiddel xi ħaġa mill-ħajja ta' madwarna. Xi tbiddel? Mill-ħajja ta' madwarna. Naħseb li sfortunatament ma taħdimx eżatt kif forsi għandhom imorru l-affarijiet li jkollok divarji kbar fis-soċjetà ta' bejn min huwa senjur ħafna u bejn min m'għandux biex jiekol hija waħda mill-ikbar problematiċi li tolqotna bħala umanità sħiħa u lilna żminna kollha nippruvaw nikkumbattu l-affarijiet jibqgħu l-istess ma jinbidel xejn. Jiġifieri probabbli dik il-gap umanitarju minn naħja. Daqshekk tħossa daqshekk? Ifimni għax hija problema li tista' tissolva u meta tara l-maġġor parti tal-pajjiżi. Jonfuq il-maġġor parti mill-flus tagħhom fuq l-aspett militari u mbagħad kieku ġas biċċa minn dak il-budget jalloka fuq affarijiet oħra, għamna mill-problemi tad-dinji. Tad-dinja jkunu solvuti u m'għandniex għal fejn noqogħdu ninkwitaw fejn inġibu l-flus jew għax persuni timutu bil-ġew x'imkien oħra. Bjorn, inti bnidem b'saħħtek bħala karattru. Ma Bjorn jemozzjonak xi ħaġa? Ifimni, normalment ħafna mill-affarijiet ġieli nqisni bħala forsi kolda x'affarijiet ma ħalli ċertu aspett emozzjonali interferi fid-deċiżjonijiet li nkun qed nieħu, però xorta mbagħad fl-aħħar mill-aħħar. Deep down, ċertu affarijiet ċorti ħorġ l-aspett emozjonali u ċorta. Tiġini qalbi żgħira għal kwalunkwe persuna oħra. Jiġifieri Bjorn hekk jara xi film hekk romantiku taqbiż dudema? Le, fil-films iktar hija. Fil-films l-affarijiet hekk. Nipprova fil-ħajja normali nipprova nil-limita minnhom, però mbagħad meta nara l-films nirrealizzali probabbli. Għandi qalbi żgħira bħal. Bjorn, kif tixtieq illi tibqa' infakkar? Hekk bħala kellek tiddeskrivi kif tixtieq tibqa' infakkar, kif tixtieq tibqa' infakkar? Ifimni, mhux tant għax kif nixtieq nibqa' infakkar, jien biss għandi tir f'moħħ li nagħmel l-affarijiet u x-xogħol imbagħad jisa' in-nies eventwalment jiġġudikaw dak. Li tkun għamilt inti bil-mod ta' kif rawk huma. Sikurament li jiena persuna li ħdimt ħafna biex nagħmel l-affarijiet li nkun nixtieq, jiġifieri. Probabbli forsi għal determinazzjoni għal workload li nkun għamil biex xi ħaġa niżviluppaha f'realtà. Bjorn, tibsa xi kultant inti? Ebni fil-bidu meta kon diagnostikat bil-marda, eċetera, tibżda tara l-mewt u d-dimek. Però l-lum il-ġurnat s-sadrajt nejx bil-marda ġifiri u naf li eventualment ser tasal iktar ma jina risali it-mim il-mewt s-saċ mutanċ d-bezza għanjansi nraħħa pala periodu ta' rilassazzjoni wara d-dbatija kollha. Bjorn, ħafna nies iħobbuk, ħafna nies jammirawk. Messaġġ tiegħek, il-messaġġ għal Maltin Lawċin? Għal min forsi għaddejjem anke minn xi problemi, minn xi diffikultajiet,
u jħares lejk bħala bnidem ta' li jistgħu fik jaraw ammirazzjoni kbira. X'tgħidilhom? Rimni, iktar mill-messaġġ huwa il-modus operandi tiegħi, il-mod ta' kif nagħmel l-affarijiet fil-ħajja, kif sir nagħmel l-affarijiet. Naħseb l-importanti huwa li nagħtu priorità l-affarijiet li verament għandhom importanza fil-ħajja u ma nieħlewx fuq affarijiet żgħar ħalja li xhu si problemi huma differenti lil kull persuna. Però ħafna drabi nieħlew ħafna fuq iċ-ċiċati u forsi jekk nagħtu importanza biss l-affarijiet li huma verament importanti il-ħajja tkun iktar faċli u nkunu iktar effiċenti ta' kif nimpjegaw iż-żmien li għandna f'ħajjitna. U x'inhu ma l-iktar affarijiet importanti għal Bjorn? L-iktar affarijiet importanti huwa li ikollok nies miegħek li nies li ċirkondawk li jissapportjawk li tkun feliċi u fil-ħajja u li kollok ix-xewqa li b'ħajtek tipprova tagħmel xi ħaġa li tista' tkun ta' utilità kemm għalik u kemm għal dawk ta' madwarek. U għal kull min qed tissapportja l-fondazzjoni tiegħek li hija less x'tajlu? Kelma waħda biss hemm hemm biss grazzi u fimni ġas nitolbu kif diġà għamlu fil-passat, kompli jissapportjawna fil-inizjattivi, fil-proġetti li għandna u li kolna biex aħna nibqgħu nkun nistabqgħu sejrin fid-direzzjoni u bil-pjanijiet li għandna. Realment nidependu minn nies mill-poplu, aħna wiegħdu li ħankomplu bil-aqal f'dak li qed nagħmlu u nirringrazzja n-nies bil-qudiem tas-support li dejjem ituna. Biex nalqu Bjorn, inti ħloqt fondazzjoni li għamlet tajta kbira u li ħalqet ukoll awareness kif jgħidu bl-Ingliż kbira. Tħossok gburi li anke eventwalment wara illi inti ma tkunx hawnhekk verament għamilt wirt sabiħ illi isek żrajt iż-żerrija biex jikber biex tikber ġardina sabiħa. Tħossok gburi dwar dan? Dik il-ħaġa mbagħad dik il-ħaġa jiena gburi kontent li saret u nispera li tkun ta' eżempju mhux ġast għall-ALS biss però anke għal marti ieħor li jkun hawn personaġġi oħra li mill-kondizzjoni li jkollhom jew ta' bil-forsi tolqot lilhom jippruvaw joħolqu moviment u jittekiljaw il-problema bl-aħjar mod possibbli. Nispera li jkun hawn ħafna iktar ALS oħra li kunu tajnuna għal nies oħra. Grazzi Bjorn. Grazzi lilhom.